Rapport maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea fil-11 ta' April li għadda juri kif in-nuqqas ta' dialogu soċjali fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea qed iwassal għal problemi f'dak li għandu x'jaqsam mar-relazzjonijiet industrijali. U għalhekk l-imsieħba soċjali għandhom ikunu pedament importanti biex jiffaċilitaw din il-kriżi li qed tkompli tikber ma' żmien. Jekk l-imsieħba soċjali jimxu jitfit mal-gvern tal-pajjiż, dan iwassal għal soluzzjonijiet. Fil-fatt, pajjiżi li jgawdu minn dialogu soċjali effettiv u anki relazzjonijiet industrijali b'saħħithom jirriżultaw f'ekonomija tajba u sitwazzjoni soċjali ferm aħjar meta mqabbla ma' pajjiżi b'livell baxx ta' dialogu soċjali. Tkellem ma' One News iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali John Bencini fejn esprima l-importanza kbira li jkun hemm impenn għal dialogu soċjali. Dialogu soċjali ġifieri li jkun hemm dialogu bejn l-employers u l-unions u bejn l-employers mal-gvern kif ukoll il-unions mal-gvern. Hemm bżonn li dialogu jissaħħaħ Bencini żied jgħid li CESD se tkun hemm biex tiżgura dan l-impenn. Ta' inti għandek dialogu bejn il-unions u min ħaddem u bejn il-unions u l-gvern jiġi evitati problemi li qed iqumu f'ħafna pajjiżi kif taf inti mela li ħafna gvernijiet qed idaħħlu ħafna miżuri ta' austerità u qed ikun hemm reazzjoni pjuttost qawwija speċjalment min-naħa tal-unions. Għaldaqstant huwa fid-dmir tal-gvern li jiżgura ristrutturar fis-settur pubbliku sabiex ikompli tejjeb ir-relazzjonijiet fl-industrija biex jevita sitwazzjonijiet ta' pajjiżi Ewropej li jinsabu fi kriżi finanzjarja.